Is-Segretarjat Parlamentari għall-Kunsilli Lokali għaddej b'ħidma dwar il-White Paper tar-riforma fil-Kunsilli Lokali, White Paper li se tkun ippubblikata fil-jiem li ġejjin. Is-Sibt filgħodu l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali organizzat laqgħa s-sindki u l-viċi sindki sabiex jiddiskutu u jgħaddu l-proposti tagħhom lill-Gvern. Dan sabiex il-Kunsilli Lokali jkunu verament Gvern lokali. Fil-laqgħa ġie diskuss il-ħsieb li s-sindki fuq l-għażla tagħhom iservu bħala sindki fuq bażi full-time. Dan sabiex iservu liċ-ċittadini b'mod aħjar. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava tkellem dwar is-sentiment tas-sindki u l-kunsilliera għal ħsieb li s-sindki jaħdmu fuq bażi full-time. U allura l-aħjar fora fejn jiġi diskuss dan hija proprju fil-laqgħa tas-sindki u viċi-sindki organizzata mill-assoċjazzjoni. Il-fil ġenerali tas-sindki hija li ikun tajjeb illi jażlu huma jekk għandhom xi jkunu full-time jew le. Fost il-proposti li hemm maħsuba fil-White Paper dwar ir-riforma fil-Kunsilli Lokali, hemm bidla fil-mod kif jinħatar il-President tar-Reġjuni u jibdew jiffunzjonaw ir-Reġjuni. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali Silvio Parnis tenna l-importanza tal-laqgħat bħal dawn sabiex il-Gvern jisma' mingħand is-sindki u l-viċi sindki. Dan sabiex ir-riforma fil-Kunsilli Lokali tgħin biex iċ-ċittadini jingħataw servizz aħjar. U importanti li fil-ħajja tisma' u meta qegħdin nagħmlu riforma bħal riforma fil-gvern lokali, fil-kunsilli lokali, ma tkunx ir-riforma terba' min nies li jkunu madwar il-mejda, imma trid tisma' lil kulħadd. U dak li qegħdin nippruvaw nagħmlu aħna, illi mhux biss qegħdin inresqu l-proposti tagħna biex imbagħad finalment immorru għal white paper biex in-nies hemm barra jkollhom iċ-ċans ukoll illi jgħidu tagħhom dwar il-kunsilli lokali. Aħna fejn qegħdin naraw kunsill lokali, qegħdin naraw li verament għandu jkun il-gvern lokali.